Peress li qegħdin niċċelebraw jum il-missjoni, infakkar li ovvjament din il-qudiesa mmexxija mill-eċċellenza tiegħu Monsinjur Anton Tewma ser nitolbu b'mod partikolari għal missjonarji u għal pajjiżi tal-missjoni, imma nkoll infakkar li l-ġbir kollu li tisir illum u għada fil-knejjes imur propju għal missjonijiet. Grazzi ħafna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ħut illum huwa jum il-missjoni u meta ngħidu missjoni moħħna jmur mill-ewwel fl-artijiet il-bot jew inkella llum forsi iktar fil-qrib minħabba li iktar milli għadna mmorru aħna bdew jiġu huma. U sakemm konna mmorru aħna ħadd ma kien jgħid xejn, meta bdew jiġu huma bdejna nirribellaw. Naħseb li dan il-jum tal-missjoni għandu jġalna nirriflettu l-koll kemm aħna fuq l-awtentiċità tal-qalb tagħna, fuq kemm tassew nixtiequ ngħinu u kif tassew nixtiequ ngħinu. Illum ukoll hawn fostna xi nanniet minn Malta u għawdex qegħdin jiċċelebraw il-jum tagħhom, anki jekk il-jum iddedikat lin-nanniet huwa fis-26 ta' Lulju. F'din it-talba tagħna tal-quddiesa nitolbu lil Murej biex jagħmel jew ikompli jagħmel min-nanniet tagħna il-missjonarji l-ġodda f'pajjiżna. Dawk li waslu lil Ġesu lin-nepputijiet u lit-tfal tan-nepputijiet tagħna. Biex nitħejjew tajjeb bħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija, ejja narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil Murej b'sinċerità maħfra taħtijietna. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġih. Inroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox.
mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf Talla bejn il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, int trid li l-bnedmin kollha jsalvaw u jaslu li jarfu l-verità. Ħares lejn il-ħsad kbir tiegħek u ibgħat ħaddiema għalih biex l-Evanġelju jixxandar lil bnedmin kollha sa mal-poplu tiegħek jinġabar għall-kelma tal-ħajja u jissaħħaħ bis-sagramenti tiegħek u hekk jimxi l-quddiem fit-triq tas-salvazzjoni u l-imħabba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej salva l-poplu tiegħu. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej għannu bil-ferħ għal Ġakob, selmu lill-ewlieni fost il-ġnus, xandru, faħru u nidu. Il-mulej salva l-poplu tiegħu il-fdal ta' Iżrael. Arani se nġibhom minn art it-tramuntana, nixborhom minn truf l-art, il-kol kemm huma l-omja, it-sopop, in-nisa bit-tfal u n-nisa fil-ħlas. Kotra kbira terġa' lura hawn. Jiġu bil-biki, imma nfarraġhom jiena u nġibhom lura. Immexxihom lejn l-ilma ġieri, mill-modijiet watja biex ma jitfixklux. Għax jien missiera l-Iżrael u Efraim u ibni l-kbir, il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, kbir femilu il-mulej magħna, kbir femilu il-mulej magħna. Meta l-mulej reġġa' lura l-imjasra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma, imbagħad bid-daħq imtela fomna u blajjat ta' ferħ il-sinna. Kbir femilu il-mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġlus, kbir femilu il-mulej magħhom, kbir femilu il-mulej magħna u aħna bil-ferħ imtlejna. Flimkien, kbir femilu il-mulej tagħna. Biddel mulej xortina bħal widien ta' neġeb. Dawk li jżiraw fid-dmuħ jaħsdu lana ta' ferħ. Kbir femilu il-mulej magħna. Huma u sejrin imorru jikbu, iġorru s-serrija żrieħ. Iżda huma u ġejjin lura, jiġu bana ta' ferħ, iġorru l-qatet f'idejhom. Kbir femilu il-mulej magħna. Qari mill-Ittra lill-Lud. Kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin huwa mqiegħed għall-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sagrifiċċji għad-nubiet. U dak li jista' jgħader il dawk li ma jafux u li jiżbaljaw. Għax huwa mlibbes bid-djufija u minħabba fekk għandu joffri s-sagrifiċċji għad-nubiet tiegħu wkoll, bħalma joffrihom għad-nubiet tal-poplu. Ħadd m'għandu jieħu bideh dan il-ġieħ għalih innifsu, imma biss min huwa msejjaħ minn Alla. Sewwa sew
kif kien imsejjaħ Aaron. Għax hekk ukoll Kristu ma tax lilu nnifsu l-ġieħ li jkun il-qassis il-kbir, imma dan tawlu Alla illi qallu ibni int illum jien nissiltek, u kif jgħid ukoll band oħra int qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Il-kelma tal-mulej. Is-Salvatur tagħna, Kristu Ġesu, eret il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien ħiereġ minn Ġeriko fl-imkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies, kien hemm tallab qama jismu Bartimew bin Timew bil-qiegħda mal-ġenb tat-triq. Dan meta sama li kien Ġesu ta' Nażaret qabad jgħajjed u jgħid: Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħidu miegħu biex jiskot, imma aktar beda jgħajjed: bin David, ikollok ħnina minni. Ġesu waqaf u qal: sejħulu, u ma sejħu lama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabeż fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kellmu u qallu: xi tridni nagħmillek? Li nerġa' nara mulej wieġbu lama. U Ġesu qallu: mur il-fidi tiegħek fejqetek. U minnu fih raġa' beda jara u baqa' miexi waraj fit-triq. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum ilaqqana ma' raġel ama u l-impressjoni li tista' tiġina mill-ewwel aħna x'għandna x'naqsmu miegħu dan huwa jien huwa jint, kull wieħed u kull waħda minna. Għalkemm Ġesu jagħmel dan il-miraklu, però dan il-miraklu huwa l-istorja ta' kulħadd, l-istorja ta' kull wieħed u kull waħda minna. Kejf? Il-kol kemm aħna xi ftit jew wies bħal dan il-ama ninsabu fit-tarf tal-belt ta' Ġeriko, omja bil-qiegħda maħniex mixja imwaħla mal-ġenb ta' triq. X'jiġifieri dan? Il-belt ta' Ġeriko. Tafu li hija l-eqdem belt li almenu s'issa għandna l-ikbar remains, l-ikbar fdalijiet tagħha arkeoloġiċi tasal sa 8000 sena ilu il-belt ta' Ġeriko. U l-belt għalfejn inħolqot? Il-belt inħolqot biex il-bnedmin ikun jistgħu jgħixu flimkien u jagħmlu progress. X'tip ta' progress?
L-ewwel qabel kollox il-progress ekonomiku biex il-bniedem ikollu biex jiekol, jgħix tajjeb, imma mhux biss, ħafna iktar minn hekk. U l-bniedem jgħix bl-illużjoni, jien u jien taħna l-koll ngħixu bl-illużjoni li jekk ngħixu fil-belt, belt li taħdem, belt li tiffunzjona, inkunu kuntenti. U dan hu l-ingann li waqa' fih Bartimew l-ama fit-tarf tal-belt ta' Ġeriko. Tgħidu li x'inti tgħid. Min barra l-istorja tal-miraklu tal-fejqan tal-ama, hawnhekk għandna lil raġel li jismu Bartimew. Xi tfisser il-kelma Bartimew? Il-kelma bar tfisser kif nafu ħafna minna iben, u Timew xi tfisser? Iben il-prestiġju, iben l-onur. Iben l-onur. Għaliex? Għax aħna l-kol kemm aħna uliet ta' min jixtieq jagħmel onur bina, ta' min jixtieq li jkollu prestiġju bina. U aħna l-istess li tfal tagħna nixtiequ li jkollna prestiġju bihom, li jkollna onur bihom. U nimmaġinaw illi il-milja tal-ħajja, l-qofol tal-ħajja, il-bniedem ikun tassew kuntent, ikun tassew tajjeb miegħu nnifsu mal-oħrajn jekk jagħmel karriera, jekk jasal x'imkien, jekk ikollu libsa mantar interessanti. Dan Bartimew għama immandu mantar hija l-mod ta' kif jippreżenta ruħu l-bniedem mad-dinja quddiem id-dinja, il-libsa li jilbes, kif jirrappreżenta ruħu, kif jaraw l-oħrajn, l-istatus soċjali tiegħu, imma mhux biss. U tal-lab jitlob il-flus. Huma l-istess problemi tagħna tal-lum. M'għaddewx 2000 sena. Din hija storja tal-bir, ħansi storja tal-lum u ta' għada, l-istorja tiegħi u tiegħek. Għaliex mal-ġemb ta' triq? Għax ma nimxewx, imwaħlejn u xiġrilna. Irridu nagħmlu dejjem iktar more of the same. Mela, jiena naħdem nistinka biex ikolli l-flows, biex quddiem l-oħrajn nidher up to standard, biex inkun tassew iben il-prestiġju, iben l-onur, biex ikolli immaġni biex nagħti xbija tiegħi nnifsi pożittiva, forsi iktar pożittiva minn dik li fil-fattej. U meta ma jirnexxilix nagħmilha, inkompli nistinka u nagħmel l-istess affarijiet, anzi nżejt fir-ritmu fl-intensità tagħhom, b'tali mod illi min għalija xi darba jien nista' nilħaq dal-lan dal-iskop, imma jiġrili u xekk bħal dak il-kelb li jiġri wara dembu. U l-iskop ma nilħqux u iktar irrid niġri, iktar irrid nistinka. U din is-sitwazzjoni ta' Bartimew iben il-prestiġju, iben l-onur, li qiegħed bil-qiegħda mwaħħal mal-ġemb ta' jiġifieri barra mit-triq miskejn, għax mhix dik it-triq. U x'jagħmel Bartimew? Bartimew jibda jgħajat u jittallab u jgħid, bin David ikollok nina minni bħal karba li hemm ġol qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna. Ma nistax inkompli hekk, ma nistgħux inkomplu b'dan ir-ritmu ta' ħajja. Dan ir-ritmu maġġel tal-ħajja, b'din it-tensjoni, b'din l-ansjetà. Hekk jew le, kollha kemm aħna. Ma nistgħux inkomplu hekk. Għax hija triq li mitwassalna mkien qed twaħħalna imwaħħlin fil-ġemb ta' triq. Bil-qiegħda. U allura il-karba tiegħi, il-karba tiegħek, il-karba tagħna hija Ġesu bin David. Aqlani minn din is-sitwazzjoni. Għatini d-dawl, għax qiegħed ngħix fl-għama. Aħna ngħidu xek, nużaw l-aġġettiv għama, nużaw b'mod figurattiv, b'mod simboliku ħafna. Mhux hekk, meta ngħidu qiegħed fid-dlam minix nara, ma jfissirx għax m'hemmx dawl, ma jfissirx li għax għajnejhom mhix tajbin, imma għax ma nafx il-pass li jmiss x'inhu. Jew ngħidu isma' dak jara biss il-flus, mhux għax għandu l-ħin kollu u xekk in-noti tal-flus qudiem għajnejh jew il-coins tal-flus qudiem għajnejh, imma jara biss il-flus. Il-verb tara u l-verb tama nużaw ħafna b'mod simboliku, b'mod figurattiv. U allura meta niltaqgħu ma' Ġesu x'se naraw? X'se naraw? L-ewwel qabel kollox, qabel ma Ġesu jiltaqa' mal-għama tiġri xi ħaġa importanti ħafna li hija l-qofol tal-messaġġ tal-Knisja llum. It-triq kien qaret immaġinaw li kien hemm xi triq wiesa', Ġesu jgħaddi minn ħdejh imma jibgħat nies oħra biex ikellmu lill-għama ma jmurxu. Dak kien sempliċement passaġġ ta'
Għaliex jibgħat nies oħra. Għax huma nies oħra li jridu jgħinu lill-omja jinqalgħu mill-istatiċità tagħhom, jinqalgħu mis-sitwazzjoni ta' għama tagħhom u joqorbu lejn il-persuna ta' Ġesu. U ma dawk li daqgħu xi ftit, dawk li ltaqgħu xi ftit mal-persuna ta' Ġesu illi jkollhom ġo fihom l-enerġija, l-qawwa, l-entużjażmu li jgħidu iwa kif iltqajt miegħu jien lil Ġesu. Kif b'xi mod jien bdejt nara qiegħed nara għax m'għandix ngħaddi din l-esperjenza tiegħi lil persuna li hija għama li qiegħda tittallab fil-ġenb ta' triq bil-mantar. U għaw jidħol il-missjonarju. Il-missjonarju huwa jien huwa kull wieħed u kull waħda minna. Huwa kull mejn minna daq xi ftit lil Ġesu. Aħna nistgħu niċċekkjaw kemm fimnieh lil Ġesu. Tafu kejf? Mill-entużjażmu li għandna biex inwassluh il ħaddieħor. Mix-xewqa li għandi jien li ngħaddi lil ħaddieħor lit-tfal tiegħi, lill-ħbieb tiegħi, lil sħabi ta' fuq ix-xogħol. L-entużjażmu li għandi, l-ħeġġa li għandi biex ngħaddilhom xi ħaġa sabiħa li ma nistax inżomm għalija għax m'iniex kapaċi iktar inżomm għalija. Interessanti. Xi ġifieri tiltaqa' ma' Ġesu? Tiltaqa' ma' Ġesu jfisser tiltaqa' ma' min? Tiltaqa' mal-għajnejn ta' Alla, mal-wiċċ mimliħnina ta' Alla li ħares lejk, li jerfek mill-ħsara tiegħek, li jagħtik direzzjoni, jurik fejn it-triq mhux tant tal-prestiġju, mhux Bartimew, mhux iben il-prestiġju, iben l-onur, iben il-faċċata sabiħa, mhux dejk. Mhux il-faċċata sabiħa li tagħmilna kuntenti, dik tagħmilna l-sira, twaħħalna, imma x'jagħmilna sbieħ, xi poġġina fit-triq u ma jħallinix mal-ġenb tagħha. Meta aħna nindirizzaw il-ħajja kollha tagħna fl-imħabba. Meta aħna mimlijin bl-imħabba ta' Alla, mimlijin bl-imħabba tiegħu, għax ċerti għax nafu li ħares lejna bajnejn ta' ħnina, bajnejn ta' maħfra, mimlijin din il-ħeġġa, aħna mbagħad immorru niltaqgħu maħutna u naqsmu nixxerjaw din l-imħabba din il-paċi ma' dawk li niltaqgħu magħhom fit-triq. Hekk jagħmlu dawn in-nies li kienu ħafna skont il-Vanġelu, kottra kbira ta' nies jgħidilna San Mark fil-bidu tal-Vanġelu tiegħu. Huma ħerġin minn Ġeriko u sejrejn lejn Ġerusalemm. Din hija l-esperjenza tal-missjonarji. Din hija l-esperjenza tiegħi, tiegħek, ta' kull wieħed u kull waħda minna li niltaqgħu ma' Ġesu. L-għama x'jagħmel itajjar il-mantar jgħidilna l-Vanġelu. U jekk tajjar il-mantar għax m'għandux bżonnu iktar, l-unika ħaġa li kellu għama tal-lab, itajjar ukoll il-flus għax il-flus kien jiġborhom fil-mantar li kien iżomm f'ħoġru. Itajjar kollox, jarmi kollox u jmur jiltaqa' ma' Ġesu. Għaliex? Għax il-mantar l-apparenza kif nider, il-libsa, id-ditta, xejdu l-oħrajn fuqi, il-flus kemm jien sinjur jew minix, fimt li mhux dawk se jagħmluni kuntent. Mhux dawk se jagħtuni l-paċi. U aħna li għaddejna minna nafu, qegħdin nitalmu bħal pajjiżi nordiċi tal-Ewropa pereżempju li diġà għaddew minn din il-fażi. Għana forsi għadna nibdew il-gwerra ma tantx lilha għaddiet. Lilha li għaddiet, u allura għadna ngħixu xi ftit il-biża' li xi darba nistgħu nibqgħu bil-ġoħ, norqdu bil-ġoħ. Għadha tidwi f'widnejna u seq u xek l-espressjoni ta' missirijietna tan-nannit tagħna. Għadna nħossuha u ngħixu aħna. U għadna nimmaġinaw li nkunu kuntenti skont kif tkun l-apparenza, skont kif jarana ħaddieħor u skont kemm għandi kontijiet il-bank. Imma nafu li mhux hekk, nafu li mhux din il-verità. U l-għama jgħidilna l-Vanġelu jibda jara. Itajjar il-manta, xi ġifieri jibda jara. Jekk ikollna morru għat-terminu Grieg kif inhu miktub, aktar milli jibda jara, mhix il-kelma mhix blepo, imma hemm blepo, jibda jara minn fuq. Jibda jara l-affarijiet kif jarawhom Alla, jibda jara l-affarijiet kif inhuma. Mhux kif jidir li jien jew kif narawhom jien. L-affarijiet verament kif inhuma. U dan mhux obbligu, mhux pejs, mhux dmir, imma hija esperjenza li meta tibda tagħmilha tibda jgħid iwa għandu raġun Ġesu. Iwa. Kellu raġun dak l-għama, il-Vanġelu jgħidilna baqa' miexi warajh fit-triq. Għandna l-istorja tad-dixxieplu. Għandna l-istorja tiegħi tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna. Meta niltaqgħu narfu verament lil Ġesu. Hekk jalla dak ix-xogħol li kien jagħmlu l-missjonarji fil-bot u li għadhom jagħmlu llum il-missjonarji tagħna fil-bot,
hawnhekk hawn rappreżentanza minnhom, imbagħad nistedinhom biex fl-aħħar jgħidu kelma żgħira mill-esperjenza tagħhom dun Salvo dun Giuseppe, snin twal fil-missjoni. Kjalla li dak ix-xogħol tagħhom, l-entużjażmu tagħhom isir tagħna u jsir tagħkom in-nanniet hawn rappreżentanza tajba tan-nanniet ta' Malta Għawdex. Il-biża' tiegħi tafu x'inhu? Li r-razza tagħkom, in-nanniet tat-tip tagħkom se tispiċċa wkoll. Għax intom għadkom tieħdu lin-nepputijiet sal-Knisja iroddu salib jew talmuhom jgħidu talba. Imma wliedna jiena naħseb li mhumiex kapaċi jagħmlu dak li qed tagħmlu intom. Ejja nitolbu lil Mulej biex jagħtina spiritu missjonarju tas-sew. Nitolbu lil Mulej biex jgħinna nifhmu tas-sew iż-sbuħija x'jiġifieri tiltaqa' mal-persuna ta' Ġesu biex inkunu kapaċi aħna nwassluha lill-oħrajn. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Fulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seħħa tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata Ponzu Pilatu, mietu difnu. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sem qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollniex tmiem u fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja. Li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tad-dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċja sħiħa fil-missier tagħna tas-sema li qatt ma jitlaqna weħidna u jkun hemm fil-bżonnijiet materjali u spiritwali tagħna. Ejjew nduru lejh u b'fiduċja nitolbuh. Nitolbu għall-Knisja biex fuq it-tagħlim tal-Evanġelu ma timxix wara l-privileġġi iżda tkun il-qaddejja ta' kulħadd. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għad-dinja kollha sabiex bl-eżempju tal-insara tiskopri li hija maħbuba minn Alla li ċekken lilu nnifsu sar bniedem bħalna u għadda iservina. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għal popli li għadhom ma semgħux il-bxara tajba tas-salvazzjoni sabiex qlubhom tkun miftuħa għal kelma Alla meta tiġi mwasla lilhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għalina u għall-Ewropa biex il-missjoni ma tkunx biss sempliċement għotja ta' flus, iżda tkun okkażjoni li nitalmu u nitħeġġu mill-ġid fil-fidi li rċivejna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. U għal-missjonarji ta' dioċesi tagħna b'xerdin mad-dinja biex huma jħossu s-solidarjetà u t-talb tagħna għalihom u nkunu qrib tagħhom fil-ħidma li jagħmlu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk. Fiskiet issa nistgħu nagħmlu t-talb personali tagħna. Inroddulek ħajr missier qaddis għax jien battilna lil-libnek biex jurina lil-wiċċek. Għatina li nwaslu dan il-wiċċ mimliħnina tiegħek lil ħutna l-bnedmin kollha sat-trufijiet tal-art. Inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Mawx hemm messaġġ. Bilek jitru li Alla tal-ħolli ftubitek tajta tal-Konsell. Bilek Alla għal dejjem. Bilek int mulej Alla tal-ħolli ftubitek tajta tal-libidja nafrek frott tad-dinja u xogħol li jsir għalik ix-xogħol tagħna. Bilek Alla għal dejjem. أنا مولاي الله تعالى ونريد نقدمك وعملكم يشبه السماء. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-ħalmulej minn idejk is-sagrifiċċju għal tifkiru l-glorja ta' ismu għal itijiet tagħna u tal-Knisja mħazza kollha tiegħu. Mulej, ħares lejn il-wiċċ ta' Kristu tiegħek li tali lu nnifsu b'fidwa għal kulħadd u għamel li permezz tiegħu il-ġnus kollha minn tarfa l-ieħor tad-dinja ifaħru l-kobor ta' ismek u li kullimkien issir lek offerta waħda u l-istess bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-obbedjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżobbedjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewient mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjinata biex minn rajħibati ħajl ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton. Iftakru b'mod partikolari f'ħutna l-missjonarji u mal-ministri tiegħek kollha.
Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, anki hawnhekk niftakru fil-missjonarji li taw ħajjithom u taw servizz lill-Knisja, missjonarji mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' żewġa Ġuseppi, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Meta ninġabru d-dar, maħutna jew mawlidna, meta ngħidu missieri, mill-ewwel jiġu f'moħħna l-aħwa l-oħra li għandna jekk għandna. Għax dawk ukoll jagħmlu parti mill-klima tal-familja. U meta ngħidu missierna, aħna ma jistax ma jiġix f'moħħna kulħadd, il-bnedmin kollha, għax Alla hu missier ta' kulħadd. U allura ma jistax ukoll ma jiġix f'moħħna li l-oħrajn kollha, dawk li nafu kif ukoll dawk li ma nafux, li huma ħafna u ħafna, anki dawk huma ħutna. Induru lejh u b'fiduċja sħiħa fil-waqt li niftakru f'ħutna kollha nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid inti kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuqu l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoq lejx li tidħol taħt is-saf tiegħek, tgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Kmana u Dun Giuseppe Camilleri, kif ukoll Dun Salv Vella u Fader Alex Kawki li kienu il-missjoni, wieħed il-Gwatemala u tnejn il-Brażil. Ngħaddi il-kelma lilhom, kelma qasira biex tistgħu tgħidulna fil-qosor mill-esperjenza tagħkom li jista' jagħmlilna l-ġid. Erba' u 60 sena ilu ir-rettur tas-seminarju ir-Rabat stieden lil saċerdot li kien jismu Padre Hotard mill-Belġju u kellimna fuq esperjenza tiegħu li darba kien mistieden il-Brażil ma' saċerdot ieħor u marru f'din il-komunità u kienu qegħdin jistennew ħafna nies u xin wasal fil-għaxija kienu qegħdin jagħlqu il-bieb tal-kappella żgħira u kien hemm persuna marret fuq dan is-saċerdot qaltlu se tagħlaq dak il-bieb biex tiftħu sena oħra. Din is-sentenza li smajt 64 sena ilu laqtitni ħafna. Se tagħlaq dak il-bieb biex terġa' tiftħu sena oħra. U l-mulej 27 sena ilu wara li għaddejt 21 sena fi New York, il-mulej tani grazzja meta kelli 61 sena biex immur fart tal-missjoni il-Gwatemala. Smajta kemm il-darba dik it-sentenza li kont smajt 64 sena, se tagħlaq dak il-bieb biex tiġi tarana sena oħra u kull dan kien nisma' li xi nies kien jgħiduli Padre José, meta ġej tarana? Għandna tfal lesti għall-ewwel tqarbina, għandna ħafna morda żwiġijiet, meta ġej tarana? Għada hija l-ġurnata missjonarja. Jalla dawn 4 kelmiet li smajtu minni u wettaqkom bl-istess qawwa ta' mħabba lejn il-missjoni. Jiena mort dritt wara li ġejt ordinat fil-Brażil fil-95. Għamilna 20 sena, 4 snin, kważi 4 snin l-isqof Mario Grek, il-kardinal, talabni biex jiġi nkompli il-xogħol li beda lil George prima li kien għamlu permezz. U xewqa tiegħu jien aċċettajt u issa kważi 4 snin għamlek inkompli dan ix-xogħol ta' Ġesu fil-Kroċ li ngħidu biex il-missionarji għawċin Malti u wkoll fl-Afrika, ma' speċjali l-Etjopja u l-Kenja. Hija xi ħaġa li differenti imma nkomplu l-missjoni. Xi ħaġa li samakom li għamel żmien jkun iżgħar assis għawċin part tal-missjoni. Titqabel ma' ġejt, pjaċir li Mario Turi, il-Gwatemala, il-Brażil fadal assis wieħed. Konna klika ġejna li nkun salva s-Sirija jiġu Mario issa fadal wieħed fil-leġis tagħna. Kien hemm diversi naħseb jien u l-snin kien hemm xi
dejjem qegħdin joqsu. X'ħan għamlu? Forsi għad jasal żmien illi fejn morna aħna u fejn marru ħafna qassisin fl-Ewropa, illum jiġu huma fil-fatt diġà hawn reliġjużi patrijiet barranin illi qegħdin hawn u anki sorijiet. Forsi għad jasal żmien illi anki qassisin dioċesani jiġu minn barra fejn aħna morna. Imma li nixtieq ngħid illi aħna lkoll bil-magħmudija tagħna msejħin biex inkunu missjonarji. Missjonarji bħal Santa Teresa illi qatt ma marret il-missjoni, imma bit-talb tagħha fil-kunvent, bit-tbatija tagħha u bis-sagrifiċċji tagħha offrithom għal missjonijiet. Hekk ukoll nitlobkom biex tagħmlu intom. Grazzi. Kelma żgħira biex infisser illi jista' jkollna idea żbaljata tal-pajjiżi tal-missjoni. Nistgħu naħsbu illi dawn in-nies kattolċi bħalna jortu jdejhom u jistennew l-għajnuna ġejja minn pajjiżi oħra, pajjiżi tal-Ewropa mod speċjali. Idea żbaljata. Idea żbaljata. Il-Knisja fil-Brażil hija konsiderata mill-iżjed attiva. X'ifisser? Ifisser li n-nies jinvolvu ruhom mhux jistennew il-manna taqa' mis-sema. Eżempju, żewġ eżempji żgħar. L-ewwel wieħed hija dik li nsejħula il-Brażil il-kampanja tal-fraternità. Illi mal-Brażil kollu l-parroċċi kollha u mhux waħda u tnejn ta' Brażil hemm 300 dioċesi, aħna għandna 2 Malta u Għawdex. Hemmhekk hemm il-fuq minn 300 dioċesi. Kull parroċċa issir din il-kampanja. Jiġbru minn ftit li jistgħu ikel u flus biex jitqassam ma' dawk li għandhom bżonn fl-istess pajjiż. Allura l-ikel jitqassam fil-parroċċa fejn inkun inġabar u l-flus jinġabru fondi biex jgħinu lil-dioċesijiet areas fqar. Mela mhumiex qegħdin idejhom marbuta. Imbagħad hemm f'kull parroċċa pastorali differenti. Wieħed mill-pastorali huwa l-pastorali tal-katekisti għaliex hemmhekk m'għandniex il-mużew. Allura irġiel u nisa miż-żewġin u mhumiex jkollok ma' 30-40 katekista fil-parroċċa illi jgħallmu il-katekizmu. Pastorali tat-tfal din hija xi ħaġa kbira li nibtet u kibret fil-Brażil u qed toħroġ anke f'pajjiżi oħra. X'ifisser il-pastorali tat-tfal? Grupp fil-parroċċa illi jiddedikaw ruhom biex jgħinu ommijiet fqar li jkollu sajatu id-dawl li xi tifel. Isegwuhom sakemm it-tifel jitwieled u jagħlaq 5 snin. Allora x'jagħmlu dawn? Kull nhar ta' ħadd jiltaqgħu f'xi skola jew fiċ-ċentru parrokjali biex jiżnu l-tfal, jiżnuhom. Kemm il-darba mort jiena tkun il-ħadd wara nofsinhar. Jiżnu l-tfal u jekk isibuh illi huwa nieqes ftit, allura jagħtu lill-ommu l-għajnuna li jkollha bżonn. Dan biex nurikom illi il-Kattoliċi fil-pajjiżi tal-missjoni mhumiex qegħdin b'idejja marbuta. Imbagħad il-pastorali taż-żgħażagħ naturalment, pastorali tal-familji.
U għalina mela dan hu messaġġ kbir biex aħna inkunu wkoll knisja ħajja li tinvolvi ruha, knisja mhux aħna saċerdoti, l-insara kollha involvuti fil-parroċċi tagħhom u dak kollu li jistgħu jagħmlu. Grazzi. Nitolbu. Saħaħtna mulej bid-don tal-fidwa. Għamel li l-fidi vera tibqa' tixtered bla eda bis-saħħa ta' din l-għajnuna tas-salvazzjoni ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.